Bħala parti mill-Open Days bit-tema nwettqu flimkien wara s-suċċess tas-sibt tal-attività ta' divertiment tal-familja kollha fi ġnien Romeo Romano f'Santa Venera, il-ħadd ittellet attività oħra li tagħmel parti minn kullana ta' attivitajiet oħrajn organizzati mill-Ministeri u entitajiet governattivi li se jkunu qed isiru matul April kull tmiem il-ġimgħa. Heritage Malta fetħet bxejn għall-pubbliku id-Domus Romana u l-Katakombi ta' San Pawl fir-Rabat, kif ukoll fil-Mużew Nazzjonali tal-Istorja Naturali fl-Imdina. Id-Domus Romana li hija ġojjel patrimonjali fil-qalba tar-Rabat toħodna lura fl-era aristokratika Rumana tal-qedem b'aspetti li jinkludu d-dinamika familjari, il-moda, l-edukazzjoni, d-divertiment u l-ikel ta' dik l-epoka. Bħalissa fid-Domus Romana għaddej il-proġett Melite Civitas Romana fejn qed isiru skavi li għandhom lan li jixħtu aktar dawl fuq il-ħajja tal-imoddi Ruman ta' pajjiżna. It-tfal li biħġarhom żaru dan it-teżor fir-Rabat flimkien mal-familji tagħhom kellhom l-opportunità li jduru dawra mad-Domus Romana flimkien ma' gwida bil-Malti u nataw worksheets edukattivi fejn fihom setgħu jiktbu, jipinġu u jitalmu dwar il-perjodu Ruman u l-perjodu Arbi f'Malta. Kull min il-ħadd kien ir-Rabat kellu xorti li jżuru wkoll dinja oħra taħt l-art fil-passaġġi u l-oqbra tal-Katakombi ta' San Pawl u l-Mużew tal-Istorja Naturali fil-Belt l-Antika ta' Malta l-Imdina. Kull tmiem il-ġimgħa sal-aħħar ta' dan ix-xahar l-attivitajiet inwettqu flimkien se jkomplu fost oħrajn is-sibt li ġej fil-Malta Air Traffic Services fl-Imqabba u l-ħadd 14 ta' April f'ġurnata mal-korpi dixxiplinarji fl-Akkademja tal-Pulizija f'Takandja fil-waqt li fil-Padiljun ta' Rabat Għawdex se tkun qed tittella festa sportiva.